ċara u provajt nejxa ma dawla laħar ħames snin li għaddew meta kont membru parlamentari Ewropew. Ġifiri li jinti fil challenges kolla li għanna fuq bazi Ewropeja, ġifiri jahna l-ikbar ċellenġi li dejem għanna hija il-karatteristiċi ta' bħala pajis li zar stat membru, stat membru li huwa gżira bil-limitazzjonijiet kolla li għanna. U allura raħna xonna biex nġibu Malta l ewwel fil reprezentanza ta'na kollha kolla hija di il-li fl mill-axar niprotegġu l-interessi tal-negozji mal u għawċin Tal-konsumaturi maltin u Għawċin, tal-ħaddiema maltin u Għawċin, minn fl-aħħar mill-aħħar leġiżlazzjoni li tista' taħdem kontra l-interess tagħna, u dik il-vuċi hija importanti ħafna. Favur Malta dejjem billi, qatt ma nużaw il-Parlament Ewropew bħala xi ballun politiku. Jifier jiena illi bejn gvern u oppożizzjoni bejn ġiex partiti dejjem ħajkollok punti fejn ma naqblux, punti ta' diverġenza. Imma jna nemmen anka u dan illum tal-limtu iktar meta nara kif jaġixxu. Europarlamentari oħrajn ġejjin minn pajjiżi differenti minn Ġermanja, minn Portugal, minn Spanja dawn m'għandhomx kwistjonijiet bejniethom, però l-ebda kwistjoni ma rajta tiġi riżolta b'erbata' xi riżoluzzjoni imbuttati l-qudiem minn Spanjol kontra pajjiżu jew minn Taljan kontra pajjiżu sa fl-Italja b'daqstant partiti u mdaqstant taħwit politiku u instabilità li daw ikollhom ta' kuljum u hemm klima politika fl-aħħar mill-aħħar Mediterranja u kolbħal ta'na li jinti kollog dat ta' debattiti jahar u manara lebda' u do parlamentari taljan ta' soċjalisti imesġi il-qoddim rezoluzzjoni wahda wara l-ohra fuq issues il-jumar iċiklati kontra il-Prem-Ministru taljan ġifri għani ġifiri dag djem favur Malta, dejjem favur Malta billi proteġu l-interessi ta'na fil-komitati il-limpogġu fuqom li jammek tġa' jgħu ċiktara senormi għaxaħna u parlamentari li ridun kopru aktar minn tletin kumitat illi jiddiskuti liġi differenti u li ma naħdmu kontra pajizna billi natu l-kambetti. E, Bix nalabora fuq dan il-punt konverazzjoni, minnux rajt right, right post li tafa għal-Fred Sant, li għal il-Partit il, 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 Nazjonalista u għet minn l-unici partijiet illi il, il, jem li l-oppozizjoni jattakka il-gvern il uh, kurrenti ta' pajizu stess. Iġifiri, e, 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 meta titkellem fuq dawn ir-reżoljuzzjonijiet li deputati tal-PN jimbotta. Ġifiri għalik dik hija kontra Malta, mhux mhux kontra gvern biex kontra Malta. Ħa ngħidlek, jiena pereżempju jien itilqu minn dan il-punt, għax pereżempju ħafna jgħidu li imma f'daw ir-reżoluzzjonijiet il-maġġoranza tagħhom kien hemm s-soċjalisti li s-sapporti Kif jaħdmu dawn ir-reżoluzzjonijiet u kif jaħdmu l europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista u ħaġiblek naqra eżempju. Pereżempju, kieku jien kull ottubru Isse rezoluzzjoni biex tfakkar l-indefni karwana Galizja u l-protezzjoni tal-ġurnalisti fuq bazi Ewropea. Imma jkolli lebda problema bija. Imma li namlu dak il-titlu, ġiviri, jkollok mela rezoluzzjoni taħdem titlu illi fuq għandi t-tivvota paragrafi differenti. Imma li jum taqbat dik il-rezoluzzjoni bl tal-protezzjoni tal-ġurnalizmu u tal-tifkira Jiena m'għandi xejn kontri għandi ġurnalista li l Ma nistax li kontra riżoluzzjoni bħal dik. U xfaqar u tara li ma teġix tirrepeti fuq bażi Ewropea imma li hub taqbad dawk ir-riżoluzzjonijiet u f'paragrafu wieħed wara l-ieħor. Tuża dik ir-riżoluzzjoni biex tattakka l-interessi tal-pajjiż tispiċċa tlaqt mill-protezzjoni tal-ġurnalisti u mbagħad tmu r-rule of rati minsewwi reformi kollha li servizzi finanzjari kif edin jaħdmu skema tal-passaporti. Ġifieri ikunaw dawn ġewwa dawn ir-resoluzzjoni. Eżatt, jiġifieri qegħdin naqbdu borma waħda. Intu wa tajtil il-Borma, protezzjoni tal-ġurnalisti, u fil-Borma nibdaw nitfaw kull isju illi l-Parti Nazjonalista jikkampanja fuqha f'Malta biex jattakka l gvern Laburista. U jiena dik it-tip ta' politika aħna l-Parlament Ewropew kif tiġa' għedlik. Tiġa' qegħdin f'minoranza jaħsra illi bil żvantaġġ naturali li għanna li għanna nasita Ewro parlamentari, bisu da mux ħajiz diedu. l-Ewropej ju għarow veri prezenti, iktar mill-li suppostantkom. F'dik il-situazzjoni li tġa, inti tista tkun membru sħif komitat u Il-ġermanizi, per eżempju, f'kull komitat għandhom erba ħames Ewro parlamentari. l-Ispanjoli, l-Italjani, forse ftitin għazdawk. Imma ħna, ed f li il-reprezentati biz membru sħiħ f-sitt komitati min tleti. Jiviri daw kollet jiddiskutu li tleti jaffet għawna. Barra min jekkum bat, irridu naħlu għaktar hi, niddefendu min attakki ta' maltim bħanna. U taħkux laħu ta' pajizna, jina rrit li fil-parlamenti europew, popinjoni jid-differenti. targets differenti, b differenti, differenti jina nifemu, jiviri jek jien il-target principali fil-hidma tijaj u protezzjoni tal konsumaturi u tal-ħaddiema. Forsi jinti għandek il-popolari, illi il-target taħħom jimxi daċxaj naħtar lej il-protezzjoni tal-industrija l-gbar. Nifema, l-ideologija, l-qasma, bejnietna, kħumemx gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew, imma li fl-axar mill-axar nusaw il-Parlament Ewropew bħala għodda ta' politika partijġjana, jena diħalija kienet likraħ esperienza tijaj min daw il snin. kienet esperienza sabiħo, l-imma li tispiċa t-defendi min daw il-tip ta' xeneġġati U għattakki insensati għalijab kien ħafna ħela taħin minn ħin lista għana n-investu direttament biex n l-interessi tal-maltun u lawċi. ħanaqbad l-ek fuq punt differenti mill-li nara fil-service li jattukonaw jider li ħajkun tlita bit li ta' palissa. ovvjament, l-akwa serveju għu il-rezultat. Pero u kol kbir ta' nis li jow mus se votaw jow għaj votaw telat partijt slash independence, li nej popolari Norman Lowell, Far Right u Arnold Kassola. Inti xtaħseb minn dan, inti taħseb illi dawn għaj għamlu iżjed detriment, ġifiri dawn taħseb li għaj kontra Malta u koll, illi jitelaw jow kif taħseb. għal smani, jow minn iġħan iġi għaw bħal Bernard Grek, illi t li t-telat partijt, kun jisak għat-tifota li l-partijt nazjonalist. Dejjem nejt li laqwa għazla, jgħatik li wieħed jħat vota li l-kandidati tal-partit laborista lix emmek kem sa li daw skuru mish ħajkun għadini morru kontra l-interess ta' pajizna, imma fl-axar mill-axar naħseb kifet fil-bidu. Laqwa serve u għadak ta' 8 ta' ġunju daw kienu dijem elezzjonijiet, l elezzjoni tal-Parlament Ewropew il-Partit Laborista rebaħ b'maġġoranza ta' kważi 40.000 vot. Ir-raba siġun trebaħ bi b'madwart minn vot, ġivri bej. Josjen Kutajer dak-izmien. U Frank Psajla, kul ma kienem 8,000 vot, ta' ma kienx hemm 40,000 vot. Iġifieri il-closeness tagħha di u d-diffikulta tal kull parti li tal arraba siġġu hija kbira. Iri fl-aħħar mill-aħħar naħseb huwa importanti u dejjem inħeġġeġ l parteċipazzjoni għaliex għaliex. L-aqwa messaġġ li tista' tibgħat tista' tibgħatu bil-vot mhux billi mill-vot. veri is-sit Parlamentari bil-messaġġ tiegħek jew ħajti ħajtilgħu xorta waħda. Iġifieri jiena dejjem nappella li dak li jkun jesprimi id-dritt tal-vot tiegħu jivvota u jipparteċipaw Issa jekk eks jax taħseb li ma jittikja il-qaxax fejn jintħu prioritajiet. Tifotax illa l eks votax kandidati kandidat li t pa' u t mentrit għal-min trit. mux nek li l-akvis mot bil forsin kandidati tal partit laburista li għadaw għumma l-għawazla. Emma għalija l-iktar ħaġa kruċjali, jena l-iktar ħagġa li tinkwetali li nibdanara, ġivri dak għanna trend. Matul daw l-axar elezzjonijiet, matul daw l-axar xammis elezzjonijiet, erba elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, dejjem kien t-tjernawt, li beda u ħafna, jek mus-sjerżbal kien. Għamil il-design U dejjem naqas, naqas elezzjoni wahda wara l-ohra. Riveri, jek tiħu l-istatistika u n-numri kif ħajfu l-wedin jahdmu. L-axar darba, kien 72 filmija, jek mus-sjerżbal. Eżattie, eżattie, eżattie. Riveri, kapaci, d-darba, laqas jaqbess il-70 filmija, jek tiħu l istess rejnxo, illi kena matul daw l-axar snin, N'appella l-aktar parteċipazzjoni, specialment mill ġenerazzjoni zazu għax, naħseb l-fada l-iktar distak, jena jdu Inkun autokritiku u koll, anka minna bħala partijt il-gvar, l il-żar kullħat, illi forse id ridu iħossu il-politika aktar viċin taħħom u politika li taħmel sens aktar għal-jom, għal-prioritajiet taħħom. Jiviri naħseb hemmhekk l-ikbar challenges illi għandna mhux biss bħala partit Laburista, ma bħala klassi politika, bħala partiti. Sew hekk inti ġej mill-partit il-Parwa, fejn tux ġej mill-partit iż-żar. Iż-żar qas dawn laqqas hekk tieħu xaqalquhom u qed jaslu l-partit iż-żar, tieħu la tagħha l Tonqos mhux tinbe. Rid nistaqsik ovvjament bħalissa waħda mill-major topics tal-elezzjoni, meta intervistajni l ħar darba ma sek daqsek fil-mainstream. Dan l-iskandlu tal-Vitals u tal-Stewards li jett jissemma. Rajna l-Prim Ministru, beda jgħid li dan huwa politiku, ħafna kliem establishment tilgħu nieżla miż miż-żewġ naħat. L-ewwel waħda li xtaqt tażi kien min taħseb li huwa l-establishment. Ara l-establishment huwa faċli biex tiddeskrivih. L-establishment huwa dawk in li dejjem ħadmu kontra l-gvern laburista meta provajna nintroduċu drittijiet ġivili ġodda. L-establishment huma dawk l-istess illi li qabel 2013 kienu jibgħatu membri tal-Secret Services jiġru wara deputati tal-Partit Nazzjonalista, dawk li kienu jgħidu l omribelli biex imorru jivvutaw fl-axħar ħamis minuti qabel jala il-vot biex miqax il-gvern nazjonalista. L-establishment huwa per eżempju li fil-Kas Capital One, il-direttur tal-kumpanija kienem Beppe Fenekadamis, parisġa, inkesta mill-uffiċu tal avukat Ġenerali. L-establishment huwa dak li ta' l-ikbar Golden Handshake fl-istorja tal-pajis xinija Golden Handshake. Meta dan ta' pakket finanzjarju bħala terminazzjoni, wara da da الدarba, li l-Parlament fiduċja li r-Richard Kakija Karwana dik kienet l-ikbar Golden Handshake f'dan il-pajis. Dak huwa l-Golden Handshake, dak huwa l-establishment, u l-establishment t-jerġa jintuża din id-darba fil-passat l-establishment min kien. L-establishment li jofal fuq għalla l-Partit Nazjonalista, l-establishment kien il-Knisja. Meta l-Knisja kella ħafna u ħafna poter biex kontrolla is-soċjetà biex tibkontrolla n-nies kienu jinqdew biex bil-furkettu jekk tivvota Labour, bidnu bil u b'daw il-kummedji kollha llum il-ġurnata jekk tmur fuq il-votanti u tgħidilhom isma' tivvota Labour ġej xitan in il-patata bil-furkettu jaqdu jitqu nies. Imma llum il ġurnat qed kien tuż ieħor u hija ħasra. U hija ħasra kbira. Meta nkunu weddin inħabtu n-nies u n-nies jgħidulek qed nitilfu l-fiduċja fil-ġudikatura tagħna, ta' mhux għax Jiviri nisma l-Partit Nazjonalista u jieduna xa t l istituzzjonijiet Il-kwistjoni jgħal il-pajis, id demokrazija ta' dan il-pajis, mibnija fuq l istituzzjonijiet principali. L-amministrativ, l-esekuttiv u l ġudizzjarju Ta' kull student tal-liġi l ewwel lezzjoni li jieħu l daw differenzi U l ewwel lezzjoni li tieħu jgħal li bej daw il istituzzjonijiet biex il-demokrazija taħdem, jgħal li checks and balances. Wihet jieċekja il-kidma tal-liġi. Rimma ma ninterferi xux fil-kidma ta' xulxin. Ta' kullu għet u għahda minn imma tista, jek kent tara li kelle kesta maġisterija li l-intalbet 5 snin ilu. Ditten ħadem 6 xur wara, 4 snin u nofs ilu, kella titlesta f'desajn ġurnata, s-sej mħiċħan ikkini għal-il-orti. Un-ejdi l as ma l-estetux f'd-disajn ġurnata, jena nifem li kunem ċertu sensittività fil qas u rridu għaktar zmin, imma li minn-disajn ġurnata, t għal-4 snin u nofs. U kombinazzjoni, u ma nemmix fil-kombinazzjoni. Idi ma ma taħsebx di kombinazzjoni. ta' ma taħsebx di kombinazzjoni. Idi Ismani, ma nafx di kombinazzjoni. għalibin ma politikament temmen kombinazzjoni. kombinazzjoni. Idi ma taħsebx kombinazzjoni. Idi ma taħsebx di kombinazzjoni. Idi ma taħsebx di kombinazzjoni. Idi di kombinazzjoni. Idi ma taħsebx kombinazzjoni. Ridu jibbattu messaċ il-nies, is-smani. Daħat tkun id Mena zattament li jibbattu messaċ Ma nafx l-establishment stessu. Jena, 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 fil-sens, dan l-establishment dejjem jahdem u tara rizultati tijaw, jemma jahdem minn wara l-kvinti. Jena, u għalija, laqqa sirit najk il-magistrat, għax, kwasi, jena xaħġa t kbir, illi tasaltem minn f demokrazija li għedin neċu fija l illi elementi mux il-ġudikatura, kollax inti għandek ħafna elementi fil-ġudikatura illi kienu, per eżempju, kandidati tal-Partit Nazjonalista, deputat meċċej tal-Partit Laburista, ġifri jem ġudikatura li kienet involuta b'mod għawi fil-politika. Emma dijem kienu parzjali, emma dijem kienu parzjali, ġifri daw elevaw li l-għom infusom il-politika. Jena mux ħanajt. Għax mela din najdu li dijem għanna bżon aktar nies jersu l fil-politika. Imma mbaċ ħanamlu, kull mira saq fil-politika namlu man għu u nejdu l high spiċċa ta' fil-politika. Tifri jek kinti għada peta smani. Għajjajt fil-ħajja politika, fil-ħajja pubblika, jrit immur nipratika l-professjoni tijaj. Allora jena għandi għomri avukat u ma nistaqat naspira li xidar bankun ġudikant. Itzan fej. U dbijat in nis Imma l-arħagġa jgħajja. U ħafna minnom ġifri jena muxet nattakħal ġudikatura, nemmen l-maġġoranza tal ġudikatura. Dej rejzd il-koluri politiċi u t-wemmin jaġi blaktar mot imparziali. Imma f'dan il-kas, asfortunatament, sem din il magistrat fil fin-nofs, mux biex nattakka ma mux jikina tida il l-proċess kollu, di ħra mela tajjeb. Fuq il-Times of Malta rajna storja f'ti tal-ġematilu, kif faqqat, kif faqad dal-kas. il l-istess magistrat wirtet u għanda u d-dima design, inkjesta magisteriali pendenti, design, Em minnom ilu maddejjim min 1970, min 1980 u min 1990. Għadhom pendenti daw fuq l-iskrivanija tagħha. U uħroċ il tal-kombinazzjoni kolla, minn daw l-inkesti kolla li kienem, kombinazzjoni dakinar li bdiet kampanja elettorali, kella tiġi publikata l inkesta partikolari li kella implikazzjoniet u jafu li ħajkolla implikazzjoniet politiċi kbar, tu għandar ma jnaġ l axar mill-axar għalek U għemmek kum bat-nejt intuż għal-establishment u ma proċess demokratiku. Pero għan istan. Ed-in sensitiv ta' bħal-establishment, ed-in li għank għal-autorita' ta' xandi, tuqot t-kont jgħalek kull-program minnum mistieden kam jitkellem t-tiki għal-proċedura t-demokrazija. Iwa kennan ħarbtu proċess demokratiku bħal-dan, billi u inkesta maġisterjali ta' tuqol politiku bħal-dak, fil-ġurnata fil-sija fil-ħin li bdit kampanja elettorali. Meta' dill-istess magistrat kella disajn uħra pendenti li t-tippublika. Meta din l-istess maġistrata kella r-risorsi ta' d-dinja kolla. Jek mux ma' nafx kem il-miljon kienem f'direct orders da' jem mux nikrieti li il-risorsi, il-kvena l jinvesti f fiqra tana biex ikollu situazzjoni aktar effiċenti fejt t il-ġudikatura, fast li ta' t-deċizjoni jittajbin imman bat li t-użat ki il-risorsi kolla. U kombinazzjoni t dak il-messagġ fil-ġurnata li b'dit kampanja elettorali, Ekkien, mish għanaj la kombinazzjoni, għax għalib il-minix. U l-maġoranza ta' men nemmen li jahzbu l-istess mod kifet naħseb. L-axar ħagħa li staqt nsaqsik fuq di partikolarment hija għalix ħafna nis iġibu l-ek l-argument il-li jisma il-Partit Laburista jilu fil-gvern 11 il-sena, il-Partit Nazjonalista jilu fil-oppozizjoni daw l-11 il-sena, kif jistajkun il-Partit Nazjonalista u l-establishment meta mandu s xej, effettivament. ħanajdek għalix ħana konna partitu illi u naqbel totalment maħħa. Illi jekħat tiħor, per eżempju, kien jaqbat il-Prim Ministru jqum fil-ħodu u jajtina rrit naqtar il-Lalex mħallif Kien jiffirma u jaqtar il-Lalex mħallif Aħna irħejna ħafna u ħafna poteri minn idejna biex nżidu l-fiduċa tan-nis fil-ġudikatura. U li kollok -ok establishment li jien il-proċess li l-lumu u aktar trasparenti. ċifiri, għifen laburista, ma tundaw laħarsni maħatarċi l Irħejna ħafna u ħafna poteri fejn jitħol l-amministrattiv biex naraw verament separazzjoni tal-poteri? Ħaddieħor kien jaqbad jiffirma u jaktar. Illum il ġadda dawk il-poteri rħejnihom minn idejna. Imma dik hija l-kastra illi sfortunatament f'dan il-każ rajna illi l-establishment intuża biex l-aħħar mill-aħħar jipprova jagħmel vendetta politika. Jipprova jagħmel vendikazzjoni politika. Jena ma niġix hawnhekk għax mbagħad noħroġ dan il puntu ukoll hija pokrazija totali. Il-Kummissarju tal-Pulizija li huwa istituzzjoni. U, il-veridani ti rappresenta parti integrali mill forzi disċiplinati tal pajis Il-Partit Nazjonalista talab ir-rezenjati għu ma nafx kemm il-darba. Iwa l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat, mumiex istituzzjoni, issa dan għandek parti mill kostituzzjoni ti regola l-uffiċu taħħom. Dan, għada kemm ġit majra minn esponenti tal-Establishment tal-Partit Nazjonalista. Fħala l-ħammi Ħmieġ imbarazz qqas maqaluniex ma qaluniex l avukat Ġenerali. Jivridaw me meta l-Avukat Ġenerali tboq id-diska u l-Avukat Ġenerali għanda taħtem mot imparzjali, l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat ma jimxux fuq ordnijiet tal-Prim Ministru ma separati. Maħna nirrispettaw id-deċiżjonijiet tagħhom. Mela daw fejn jaqbillhom jajdu l-Avukat Ġenerali tajjeb rosa ta' tajjeb għax ġebet il-linja ma Imma meta jkun hemm deċiżjonijiet ma jdoqq x illi l-avukat ġenerali u għal-ħam mibjuk. U jina, fl-axħar minn l-axħar dikja t pokrezija li għanna u koll brabta ma dan il-kas. Fejn il-Partit Nazjonalista ma rajt lebda statement jien jekundanna l-attakki u t-teddint illi kienem fuq il-magistrat lija taf t-tas lu għetna jidu xurilu ta' għax il-magistrat lija t-tifla ta' Pawlu lija um rridu jinfluenza u id-deċizjoni tagħha ma nafx kemm l-attak personali sar ta' teddit fuqa, spiċċajna l-establishment. U rajnijom kif din jaħdmu, illi nwerwru l-ġudikatura bistejjer u attakki personali biex naraw illi daw jippruvaw jiġbdu il-linja li rridu għam jiġbdu. Li jkollok paġna sħiħa fuq il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista ġimagħtejn juk jew tliet ġimagħti ilu, ġimagħtej jew bi fuq il moment il-ħadd. Li jkollok stampa ritratt wieħed fejn ieħor tas segretarji permanenti kollha tal-gvern. Teddida da ċara taħt ir-ritratt. Teddi da kienet? kienet li s-sintomi li t l-ħabs. Tawet nitkelmu fuq il-kapijiet ta' ċivila ħana kolla. Ta' fuq l-istituzzjonijiet. Għiviri, għalija jallak blaktar moċċar illi għet jisiru tentattivi biex jiddistabilizzaw proċess demokratiku, biex jiddistabilizzaw il-pajis u jidġamjaw il-pajis. U jemma dik it-tip ta' politika ma' nemmix u daw elezzjonijiet għandhom relevanza aktar qawwija, aktar importanti, sa biex fl-aħħar mill-aħħar naraw illi il-poplu Malti waw xi jibgħat sinjal illi d-demokrazija aħna nħadmuha mit-toroq, inħadmuha mill-pjazzezz, id-demokrazija ħadmuha n-nies. U ħadmuha bin-nies bil-vot tagħhom kontra din it-tip ta' politika. Meta jsiru dawn it-tip ta' protesti? Pereżempju rajna l-protesta tal-istudenti, rajna l-protesta tal-Partit Nazzjonalista, rajna l-protesta tal-Republika. Enti, xidi, n-nis għandhom id-dritt li jiprotestaw, imma taħseb li għetjam l ħsara ġifiri daw jismani. Għara, għarib tal-istudenti, ġifiri jena ma nasal qatt, qatt, Nattakka l-istudenti, li daw ħarġu jisemmaw li jena meta kon studentu għattivist, jen kon ipokrita jena meta kon studentu għattivist fuq kustjoni id-dvari. dak kont involut fl aqda fals, li u u u Mi studenti għandhom dritt li jisammaw liħenom, u maħan attakkaħħom għad, u maħan it-għad li l-pajis. U għandhom id-dritt tal-opinjoni, u dritt tal-protesta, u dritt sagrosant. Jena ma naqbil xumbat. Ma statement li sal minn deputat tal-Partit Nazjonalista, li daħħalet xie attakka l-laqda fals, u qal daw m-iġtri, ma nafx bil-maġġeddin bid-deskrifi, għaliex, għazlu, li ma jie protesta, u passati ma saret l-ebda protesta bħal dak tal-magistrat li ġadni kemm semmejt lek din lija. Ili dinġi ġiet mieħda b'mod pubbliku u intimidata. U allura fl-aħħar mill-aħħar jiena ma sal qatt naqbad dik it-tip ta' retorika li nattakka l-istudenti għax semmaw liħinhom. Fis-sens. Minnaħa l-standard mhux minnaħa tal-istudenti minnaħa tal-. Minnaħa isma' minnaħa tal-Repubblika, minnaħa tal-soċjetà ċivili għandhom mhix ħan attakka tagħhom għax jipprotestaw. Jiġifieri dawn nafu li għandhom ħafna u ħafna interessi u vendikazzjonijiet illi fl-aħħar mill-aħħar pruvaw u il qudiem matul dawn l-aħħar snin, għandhom id-dritt jipprotestaw u nies għandhom id-dritt jiġġudikaw. min jatħaċun jun li il-nies ħajkunu għadin u b'saħħa. Kontra din it-tip ta' politika, għal-darba oħra. l-ewwel darba. Dirajnija, il-kasi grant. Kien tmexxa lejn t kampanja elettorali niftaklu dawġi xie elezzjonijiet ilu, ta' mux jtnitkelmu fuq 50 sena ilu. Il-veri, provaw jiddistabilizzaw minn proċess demokratiku. x'ġara il-Partit Nazjonalista mux tal-li t-lef, ma t-lef maġoranza ikbar mill elezzjoni ġenerali li kien t-lef għabel. U fl-axar minn l-axar din it-tibta politika nisma jridu biex. So, wasanna t-leġġemat uħra jkunem din l-elezzjoni. Ġastat nsaqsi, kifet ħossok inti, ovvijament fil-polis t-der illi l-iżjed kandida b'saħħtek minn tal-Partit Laburista, kif hu l-respons tiegħek minn għandi l-ħin. Yes, ma' jiena minn ġdejt iġifieri l-pols għalija min joqgħod jimla rasu jimla moħħu bil-pols u s service fl-aħħar mill-aħħar fit tmiegħa ta' Ġunju, għax xi vojta ħan nibdew u l-logħba titlaq dejjem xejn b'xejn. Jiġifieri jiena naħseb li r-respons tan-nies u aħna nibda bin-negattiv l-iktar ħaġa li ddejjaqni. Eżempju, mhux biex nikkritika lilek jew kellek id-dritt, għax mux inti bisset ta' mela, unifem ġifir il-klima politika bħalissa, mux inti main story, ġifir inti sa' sejti fuq dak li din jitkellmu n-nis, mux ekk, mux ta' inti, mux xqajim ta' inti. Imma jena liktar ħagġa li jiddispjaċini, illi u l-us fokus daw it-tifta lezzjoni tal-Parlament Ewropew, li flok nitkellmu fuq dak li rridu namlu, mux n-umma li d-dijat ta' għana, kem il-darba nġu għafdati, għara ġunju li ġej, jiena d-dijam nġib tal-eżempju, t-ġabba tunna timetable, Il-kalendarju għall leġizlatura li jmiss, jiġri jekk nkun qed liġi elett wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, ħajkolli nitl nibda nivvota fil-plenarja. Mira ma smajġ diskussjonijiet biżżejjed u nnies mhux qed jitkellmu fuq issues bħal dawk li verament huma importanti. Nankun din verament naġixxu fuqhom ħallem MIPIS. Issa jiena minn hawnnu xaru nofsie oħra nkunej qed noqgħod u naħdem fuq l-inkjesta maġisterjali. Għan kunet naħdem fuq kustjoniet ambientali, ta' trasport, ta' drittijiet tal konsumaturi drittijiet tal ħaddima qed nismawon bizzejed dawn li xjus fuq il-televizjoni f'dibattiti politiċi u mid midjar ta' n-nies, le. Issa bi huwa il li n-nies naħseb l-axar minn l-axar xatma lek, ismani, jew jkunu ftit. Illum il-ġurnata li lek, il-gvern kollox perfett, jgħalek ismani sfidijem, hemm ħafna affarijiet li naqbel totalment magħhom hemm affarijiet li nagħmel li jistgħu jsiru aħjar. Dak huwa l-feeling ġenerali. Imma in l meta nitfa' kollox fuq miżien, il-ħafna tajjeb illi saru l-isbal li saru li kien hemm affarijiet li anka jiena bħala membru u attivista tal-Partit Laburista ngħidlek ta' Taħseb li ġiela ma kienx hemm affarijiet u qod nirrabja u ngħid fuq distajna ġiċċejn aħjar. <coughs> aħjar l-affarijiet la... per affarijiet saru aħjar, kienem kien numru ta' affarijiet, ġiviri <coughs> <coughs> <Ahyar tose> fil-bidu, nemmen il-li fejtu prioritajiet ambientali, distajna ġiċċejn ħafna għabe. Jena ċertu svilupp għalija, anka meta jkunem applikazzjoni, għanna nkunu aktar ċari, dejwan kif titħol tħol ċertu applikazzjoni u tejt li. Mandekx għal fejtu għottistenna t-letxur, mandekx għal fejtu l-protesti u l-applikazzjonijiet u l-objections tar <coughs> residenti u tannis biex tajt li jismani proġett partikolari u għazin, ħajkunet t-ħalli jimpat fuq l ambjent naturali ta' għana, il ċertu għaffar, jena li għal izvilup u mill-iktar għaffarijiet, il-li nemmen il-li nistaw namlu ħafna u ħafna ħjar. Fej jitklu spazji publiċi. Importanti li nafsu għaktar il-pedala, biex naraw il-li jismani daw li spazji publiċi u spazji verament ħodor. Mm. Naraw il-li jimptu u jisiru bħaktar xaffax, verament għanna fejn jitħlu aktar bżon ta' aktar, per eżempju, mux skemi illi tħallas 6.000 euro jek ma' mandegġ għarax jek blokka blokk appartamenti le. Illi jinti tamila a rekwizit illi parkeġi publiċi anka minneti zviluppa ċertu zvilupp li juma massiv fil-lokalita jittana jikum marbut u jikum pisfu u li jikontribuxi, per eżempju għal ċertu underground parkings jew ċertu parking zilli għandu isiru jisiru, għaxat nħol u problemi kbar. U spiċċajna l-lum il-ġurnata, per eżempju, njess jieġildu bejnietum, għax persona verament kollu bżon, parking riservat għax għandu dizabilta. Il-spiċċajna fdik l-estremita. Per eżempju, daħu maġiċ eżempi. Illi nemmen illi nistawna ġiċċu ħafna ħjaru b-mott aktar spedit. Et jisirxu, l-imma kieħu l-affarijiet, indunajna bijom forsi daħxin minn għabel, u għadġiċċena daħxin minn għabel. id kienu ħafna Jina mużajt il-politikax, il-nis kullħat għandu moħ, u fl-ħar mill-ħar kullħat kapaxi jaħseb u jiddeċidi, ġivri, mux għan iġi għaw unajtu partik laburista, għven laburista kollux perfett, imma li nejtu nejda Henson ħart, il-li jħtara il-tajjeb kollu li għamilna. L-isbal li kena, l-mizin u għafna u għafna u għafna fa' puni tajjeb, u il-ħastraj, il-li minna ħal uħra partik nazjonalista, du ma' femx, il-li mandux id divin ġej nissa sema li meċi, il-li kapacita Li ġejja mis-sema' illi kull ma jgħidu tajjeb yep, isiru proposti tajbin min-naħa tal-Partit Nazzjonalista mhux il-partijt il-Partit Nazzjonalista kollu ħażin. Jiex e ikun ikun redikollu Memx elementi fil-Partit Nazzjonalista illi jishti jmexxu l quddiem ideħad proposti li huma tajbin, iva. Imma fl-aħħar mill-aħħar imbagħad, qed jintilfu: ftit narrativa ta' narrativa verja, gwerer qaddisa, mibeda: velen u velen u law, nitfgħu il it's distorting their message. U nies barra, baqaw jaraw, l-istess partit nazjonalista, illi sfidu ċjaw f'elezzjoni wahda wara l-ohra. U dik jgħan d-demokrazija tal-pajis, minnix għan kun jien u nuqotna tal pariri l-opposizjoni, ma naħseb huwa u xaħġa loġika li jinti meta tara l r-reċetta li jużaj dejjem beditek aktar u aktar minni su tibqa tużaxħa, there's something wrong. Alex, laħar bistaqsija li għandi għalik?

Għifri jena provajt matul daw l-axar 50, ma nitlif ġurnata, lija ġurnata, mill ma meċiċ il-qoddim xaħġa, inizjattiva, proposta, mid-drittijiet tal-ħaddiema, għad-drittijiet tal-konsumaturi, ġlidiet fuq bazi lokali, provajt nkun dejem voċiferu fejn ikollu affarijiet illi jena rajt li ma jamlu sens, li l-Prem-ministru dan il-weekend semma, illa ħajkun jgħati waqqaf il-fabrika tat-tarmak illi kienet tħassir fl-imqabba li dikinet li kienet ħatuħlu enormi f'żona li nafa għax ngħix fiha. Siġġiewi, rendi, imqabba, zurriq. Ġifieri hemmhekk ma qatx noqgħod nieħu direzzjonijiet mant il-partit, bat kif ħarġet is-sejħa biex issir il-protesta u nżid man-nies fit-toroq insemma leħni. Ġifieri jiena provajt kemm fuq bażi Ewropeja u kif ukoll fuq bażi lokali minn ftit l-istajt fuq bażi lokali x'minix imma fuq bażi lokali pruvaj dejja minn meċi l-qoddim mir tiegħi. Biex nara li l-affarijiet isiru aħjar, biex nara li fuq bażi Ewropea l-ftit illi nistgħu nagħmlu jiena bdilt il-ħajja ta' ċittadini Maltin. Biċċarġer komuni bil rajtu to disconnect bid-drittijiet tal-passiġġiera meta jkunu qegħdin isifru, bl-estensjoni tal-10 snin tar-roaming u issa l-istess servizz meta ssiefer ukoll l-istess reception li jkollok f'Malta jkollok barra. Bil-ħidma li għamilt biex insaxħaħ il-politika Ewropea s-saxħa bil-rapport ewlien li meċċejt biex insaxħu drittijiet tal-personi b-dizabilita fuq bazi Ewropea. Ġifir daw kienu kolla inizjattiv li ma' bidlux mod drastiku l-ħajja ta' nis. Imma fl aħħar mill aħħar taw prova ċara li fil-Parlament Ewropew nistamna muxa ħaġa. Mux edin fil-Parlament Ewropew biex naqdu paga tajba fl aħħar ta' xar, jew edin fil-Parlament Ewropew biex naqdu u nduru l-kontinenti kolla ta' d-dinja, edin fil-Parlament Ewropew biex nusaw il-kintana, nużaw il-privileċ nużaw l-opportunità li xa jena nħos li jena MP, bi privileġ gbi, għax da mit MP Malta, il-Maltin u lawċin felezzjoni nazjonali jistaw jazdu sitta bis. Allora dijem nħos, pis akbar fuqi, li rritna għamil iktar, li rritna għati aktar. Nixtieq u dik l-opportunità li nishtie, illi fil-5 snin li ġejjin nkompli għati aktar u aktar. Grazie ħafna, Alex. Grazie lilek. Grazie.